Għall-eks ministru tal-finanzi Tonio Fenek meta wieħed iraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma ma jkunx qiegħed jagħmel bravura. Tonio Fenek għal dan f'konferenz tal-aħbarijiet li fija reġa' ttakkar pjan tal-gvern fil-qasam tal-enerġija. Li traħħas hija bravura fi anfisha mhijiex. F'Marzu li għadda l-kontijiet raħsu għal familji b'medja ta' 25% huwa stmat li madwar 30 miljun euro baqgħu fil-bwiet tal-familji. Iżda Tonio Fenek jaħsibha differenti. Għaliex jiena għandi dubju kemm fil-fatt in-nies fil-fatt qed jaraw dan it-tip ta' roħs. Tul is-snin il-Partit Nazzjonalista kienet jgħabbi lill-poplu bl-ogħla kontijiet tad-dawlu l-ilma. Tonio Fenek kien qal li l-kontijiet għoljin irridu nidrawhom. Eventwalment kien iddeskriva l-proposta tal-Partit Laburista traħis fil-kontijiet bħala l-gimmick tal-Millennium u Alice in Wonderland. Iżda issa Tonio Fenek qiegħed jgħidlek. Jiena Alice in Wonderland għatta. Mhux għall-kontijiet imma. Għatta għall-proġett famuż ta' Joseph Muscat.